Il-protesta ta' tnejn hija essenzjali għal pajjiżna u għal dawk il-persuni li jridu l-ġid għal Malta għaliex il-gvern preżenti qed ikompli jagħmel ħsara lir-reputazzjoni ta' pajjiżna. Dan kien il-messaġġ tal-kap tal-Partit Nazzjonalista Bernard Gregg f'opinjoni ppubblikata fit-Times fejn stqarri li kienet jittama li Robert Abela qatt ma jinżel f'livell tant baxx li saħansitra jinsa li huwa l-Prim Ministru ta' Malta fejn għadu sal-lum jiddefendi lil dawk il-persuni li qed jaffaċċjaw akkużi ta' frodi fil-qorti. Saħaq li fi kriżi bħal din Robert Abela kellu jiddefendi l-ġudikatura u mhux jinfex f'attakk wara l-ieħor. Dan apparti li Robert Abela spiċċa jattakka wkoll lill-ġurnalisti. Il-kap tal-Partit Nazzjonalista qal li dan huwa aġir mill-aktar inaċċettabbli, speċjalment bir-retorika tal-establishment, dan meta l-establishment muħat ħlief Robert Abela stess. Bernard Gregg fakkar kif saħansitra l-President Miriam Spiteri de Bono ħasset il-bżonn li twissi lill-ġudikatura għandha tagħmel xogħla f'ambjent seren u mingħajr pressjoni minn xi individwi. Dan apparti li anke numru ta' qdiet ikkundannaw l-aġir ta' Robert Abela u ddeskrivewh bħala wieħed perikolus. Il-kap tal-Partit Nazzjonalista qal li l-Partit Nazzjonalista dejjem se jibqa' jaħdem favur il-poplu u hawnhekk fakkar li kien propju l-Partit Nazzjonalista li ġab it-tliet sptarijiet lura. Bernard Gregg sostna li wasal il-mument li l-poplu jingħaqad sabiex jissalvagwardja d-demokrazija ta' pajjiżna. Bil-kap tal-Partit Nazzjonalista jisħaq li l-ewwel pass huwa li n-nies jattendu l-protesta ta' tnejn quddiem il-Parlament u t-tieni pass huwa l-elezzjoni ta' 8 ta' Ġunju li ġej.